Żewġ tirġiel tresqu l-qorti mixlija li pparteċipaw f'-r-rewwixta u taw in-nar lil tinda fiċ-Ċentru ta' detenzjoni f'Ħal Safi nhar it-tnax ta' Diċembru li għadda. Guma Mohammed li għandu 30 sena u Yousef Halef Abdel Hamid li għandu 26 sena mill-Eġittu kienu akkużati wkoll li kkawżaw ħsara lill-propjetà tal-istat filwaqt li ma bdewx l-ordnijiet tal-pulizija bil-konsegwenza li kisru l-paċi pubblika. L-Eġizzjani kienu fost 11 persuna li kienu arrestati wara r-rewwixta. Fi proċeduri preliminari, l-ispettur Roderick Attard akkuża lill-imputati li weġġaw kontistabbli tal-pulizija f'rasu b'oġġett tal-metall, però din l-akkuża tneħħiet. L-avukat tal-għajnuna legali Rajiza Colombo ma saqsitx għall-ħelsien mill-arrest hekk kif l-akkużati m'għandhomx xogħol u huma residenti fiċ-ċentru ta' detenzjoni. Għalhekk, il-Maġistrat Caroline Friend of Farrugia ordnat li ż-żewġ tirġiel ma jingħatawx ħelsien mill-arrest. Haider Ibrahim ta' 27 sena Sudanis li joqgħod fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar intbagħat 6 xhur ħabs minħabba passaport illegali li xtara. Fil-qorti nstema kif il-ġimgħa l-oħra huwa xtara passaport fals u biljett tal-ajru għal Venezja għal 700 euro. Huwa nqabad u ġie arrestat mill-Pulizija fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Ibrahim ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.